Ġurnata qabel tibda l-aktar skeda impenjattiva għall-istazzjon, il-Prim Ministru inawgura l-Kamra tal-Aħbarijiet il-ġdida wara d-diskors li għamel il-ħadd filgħodu fil-Marsa. Dan sar flimkien ma' numru ta' investimenti ġodda fl-istudios tal-One. Iċ-Chairman tal-One Jason Mikallef spjega li permezz ta' dan l-investiment se jsir tiġdid tal-istazzjon tant bżonn jus. Il-ħaddim għandhom ambjent aħjar, imma wkoll għandhom faċilitajiet teknoloġiċi u tekniċi ħafna aħjar u naturalment il-prodott finali huwa dak li nwasslu l-messaġġ politiku tagħna, l-messaġġ viżiv tagħna ħafna aħjar milli konna wasluh fil-passat. U allura dan jawgura tajjeb ukoll li bil-mod il-mod fil-ġimgħat li ġejjin dawn l-istazzjonijiet is-sena d-dieħla ser ikunu qegħdin jiċċelebraw bil-kbir il-25 sena mit-twaqqif tagħhom. Fl-ewwel attività politika li l-għażla tal-post ma saritx b'kombinazzjoni iżda biħsieb, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista saħaq li l-One se jkollu OB ġdid li xandar b'sistema 4K. Spjega li dan il-van li xandar minn kull imkien barra l-istudios se jkun blaqwa teknoloġija avvanzata u se jservi ta' għodda biex il-Partit Laburista jkompli jwassal il-messaġġ tiegħu. Bis-saħħa tagħkom nagħtu dan ir-rigal felu il-25 sena ta' One. 25 sena li se niċċelebrawhom billi nagħtu l-aqwa għodda għall-kampanja elettorali tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali u għall-elezzjonijiet ta' wara. U għarringrazzja lil ħaddiema kollha li b'tant sagrifiċċji dejjem kienu ta' servizz għat-telespettaturi u s-semmija. Qal ukoll li l-istazzjon irrifletta fuq dak li kiseb fil-passat iżda taħares il-qudiem biex jagħmel aktar u aħjar. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel appell għad-donazzjonijiet sabiex ikompli jiżdied l-investiment fil-One. Imma fil-waqt li aħna nitolbukom u ġustament jifakruni Jason u Randolph biex nitlobkom biex illum u fi żmien li ġej tgħinuna biex inkomplu insaħħu l-One. Il-post minn fejn bdejna tant minna.